B'investiment ta' 100 miljun euro ser jinbena l-ewwel torri ta' uffiċini fil-Marsa li mistenni li jagħti bidu għar-riġenerazzjoni ta' din il-lokalità li għal snin sħaħ tħalliet ta' qalura. Minn 55,000 metru kwadru ta' art mitluqa fl-inħawi ta' wara l-eks fabrika tas suffarini bejn triq it-Tiġrija u triq Diċembru 13 ser jinbena torri ta' 37 sular fuq medda ta' 12,000 metru kwadru. Il-kumplament tal-art jiġifieri madwar 40,000 metru kwadru ser ikun spazju miftuħ iżda riġenerat kif mitlub sabiex l-iżvilupp ikun meqjus bħala high-rise building. Dan b'tali mod li aktar ma tkun għolja l-binja inqas ma tkun iż-żona tal-bini u akbar l-ispazju miftuħ tal-madwar. Minkejja li d-diskussjonijiet mill-kumpanija ilhom għaddejn għal dawn l-aħħar 19-il sena, kien biss f'Jannar li għadda li Anġlu Xwira pressaq l-applikazzjoni mal-awtorità tal-ippjanar. Se jkun hemm xi 55 metru kwadru ta' uffiċini, u mbagħad bħalma semmejt qabel jiġifieri għandek il-ħwienet isfel u car park enormi, naturalment, skont l-esiġenza li titlobna l-Planning Authority biex bekk ikun proġett sostenibbli għalih. Dan wara konsultazzjoni sħiħa mar-residenti u anke mal-awtorità nfisha biex dan il-proġett ikun wieħed sostenibbli. Is-Sur Xwireb qal li l-residenti kellhom sem importanti fil-proċess u sostna li dan il-proġett mistenni li jwassal għal aktar investiment fl-inħawi. Qiegħda mitluq hemm ħafna industrial activities, jiġifieri u affarijiet oħra, jiġifieri minn bad neighborhood sa jkun hemm good neighborhood. Jiġifieri bis-saħħa tiegħu mbagħad ikun hemm żviluppi oħra ma' ġenbu u kif ikollok hemm riġenerazzjoni tal-Marsa. Il-kumpanija AX Holdings li s-sussidjarja tagħha Marine World Limited ser tkun qed tagħmel dan il-proġett ilha topera għal dawn l-aħħar 40 sena u hija waħda mill-ewlenin fl-industrija tal-bini u l-iżvilupp. Fil-fatt, il-kumpanija mexxiet bosta proġetti kbar u ambizzjużi bħal dak tal-Valletta Cruise Port u Valletta Waterfront, flimkien ma' diversi lukandi ewlenin f'pajjiżna. Minkejja dan, is-Sur Anġlu Xwireb jgħid li dan il-proġett ser jibqa' wieħed mill-aktar għal qalbu għaliex minnu ser igawdu n-nies f'lokalità li sfortunatament tħalliet abbandunata. Ċi kollu nagħmlu aħna nkunu kburin li nagħmlu proġett ta' kwalità. U dan naturalment mhux se jkun inqas minn hekk se jkun proġett tajjeb. Proġett se jkun sabiħ li jkun kburin kemm il-Marsin kollha u kif ukoll il-Maltin u l-Awċin. F'din iż-żona tal-Marsa mistenni li jkun hemm proġetti oħra simili għal dan il-proġett, illi permezz tagħhom ser tkun iġġenerata mill-ġdid l-attività kummerċjali f'lokalità li kienet sinonima mal-kummerċ.